Jgħidu li l-imħabba għandek turija kuljum u mhux f'jum San Valentinu biss. Iżda fil-verità l-irġiel Maltin kemm jagħmluh dan? Ludwig Saliba, konsulent dwar id-dera tal-irġiel, jemmen li s-sess maskili għadu jsiba diffiċli biex inaqqas ftit mill-attitudni goffa tiegħu. Ir-raġel Malti għadu naqra macho u allura forsi anke biex ma jurix ċerta djufija ma' sħabu jew ma' nies li jafu joqgħod lura milli juri romantiċiżmu forsi żejjed. Iżda waqt żjara l-belt innotajna mhux wieħed u tnejn li sabu ħin biex jixtru fjura jew tnejn għall-imħabbithom. Ludwig jemmen li ħafna drabi jiġri li l-impenn li raġel jagħmel fejn jidħol ir-romantiċiżmu ivarja wkoll bl-età. Anki meta wieħed għadu żgħir irid iktar jimpressjona lill-persuna l-oħra, allura forsi jagħmel iktar sforz. Once li mbagħad iħossu sejf li jimpressjona, u mbagħad nibdew nħossuna komdi u nillaxkaw ftit. Spjega kif għal-jum San Valentinu importanti li l-koppja jkollhom ħin ta' kwalità flimkien. Ħafna jażlu li joħorġu jieklu, iżda mhux bil-fors. Fil-fatt Ludwig qal li tista' tipprepara ikla jew tmur għall-mixja. L-importanti li turi li din hija okkażjoni speċjali. Xi ħaġa li turja wkoll bil-bies li ma jkunx tal-ħabba gozz. U li tagħmel naqra sforz biex tilbes sabiħ, biex tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Qed tgħaddi l-messaġġ li l-persuna l-oħra xorta inti tixtieqha li tibqa' tarak sabiħ, pereżempju, xorta trid timpressjona bħall-ewwel darba meta ntqajt magħha. U għal dawk li jsibu diffikultà biex jesprimu mħabbithom bil-fom, kartolina tiqpa l-aħjar mezz kif tgħaddi l-messaġġ li tixtieq. Però jekk beħsiebek tagħmilha ta' malajr, aħjar ma tagħmel xejn. Jekk ħadd tagħmel xi ħaġa, għamilha biħsieb b'impenn biex tkun okkażjoni speċjali li turi, l-importanti dan u li turi illi inti ħadd il-ħin tiegħek biex tagħmel okkażjoni sabiħa biex il-persuna l-oħra turija illi tant għoża, tant importanti illi rnexxilek issib il-ħin biex taħseb biex tkun kreattiv u toħroġ b'idea sabiħa. Uħu paċenzja, m'hemmx skużi, għax anke l-President Obama sab il-ħin li juri lill-First Lady xi tfisser għalih. Michelle, this Valentine's Day I'm going to treat you right. Because I love you so much, I Obama care about you more than you even know. That's right, Obama cares.